kif intom? Illum qed nitkellmu fuq il-mara ħdejn il-bir. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li seguna. Armi l-ktib tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, il-poplu qabdu l-għaġġ u gemgem kontra Mosè u qal: Għalfejn tellajtna hawn mill-Eġittu biex toqtol lilna, lill-uliedna u lill-bejjem tagħna bil-għaġġ. Mosè għajjat quddiem il-mulej u qal: X'se nagħmel lil dal-poplu? Ftit ieħor u jħaġruni. Il-mulej qal lil Mosè: Għaddi minn quddiem il-poplu u hu miegħek xi wħud mix-xjuħ ta' Iżrael. Hu f'idejk il-ħatar li bih kont drabt ix-xmara tan-Nil u mur. Arani, jiena noqgħod hemm quddiemek fuq il-blat f'Ħoreb u int aħbad il-blat u toħroġ minnu l-ilma u jixrob il-poplu. U Mosè għamel hekk quddiem ix-xjuħ ta' Iżrael. U l-post semmewh Massa u Meriba għax hemm tlewmu wlied Iżrael u ġarbu lill-mulej meta qalu: Il-mulej fostna jew le? Illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru blena lill-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blada tas-salvazzjoni tagħna, nirsqu qudiemu bana ta' ratt il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Illum, jekk tisimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom, ejjew inqumuh u ninxteħtu qudiemu. Arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġġ tiegħu. Illum, jekk tisimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert meta ġarbuni u ttantawni mis-sirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Illum, jekk tisimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Ara mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, issa li aħna ġustifikati bil-fidi, għandna slim ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna dħul bil-fidi għal din il-grazzja li fiha qegħdin. Aħna niftaħru bit-tama li għandna li għad niksbu l-glorja ta' Alla. U din it-tama ma tqarraqx bina, għax l-imħabba ta' Alla issawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti lilna. Mela meta aħna konna bla saħħa, Kristu meta wasal iż-żmien mieta l-ħżiena. Bil-kemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina, aħna li konna għadna midinbin. Glorja u tifħir lilek Kristu. Mulej, inta sew is-Salvatur tad-dinja, għatini l-ilma tal-ħajja biex ma jaqbadniex l-għaġġ. Glorja u tifħir lilek Kristu. Ara mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu ġie f'belt ta' Samarja, jisimha Sikar, qrib il-biċċa art li Ġakob kien tali l-ibnu Ġuseppi, fejn kien hemm ukoll il-bir ta' Ġakob. Kien għall-ħabta tas-sitzija u Ġesu għajjien kif kien mill-mixi għad bil-qiegħda ħdejn il-bir u ġiet mara mis-Samarja timla l-ilma. Ġesu qalilha: Għatini nixrob. Id-dixxipli tiegħu kienu marru l-belt jixtru xieklu. Il-mara mis-Samarja qaltlu: Kif? Inti ludi u titlob lili Samaritana biex nagħtik tixrob? Qaltlu hekk għax il-lud ma jitħaltux mas-Samaritani. Ġesu weġiba: Kieku kont taf id-don ta' Alla u minnu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob, kieku int kont titolbu u hu kien jagħtik il-maħaj. Qaltlu l-mara: Sinjur, min se ġġib lill-maħaj jekk anqas biex timla ma' għandek u l-bir huwa font. Jaqgħu int aqwa minn missierna Ġakob li tagħna dan il-bir li minnu xorob u wliedu u l-imrieħel tiegħu. Weġiba Ġesu: Kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jeteħlaġġ, imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien qatt iżjed ma jkun bil-għaġġ. L-ilma li nagħtih jien isir fih għajn tal-ilma li jwassal sal-ħajra dejjem. Qaltlu l-mara: Għatini dan l-ilma, Sinjur, biex ma jaqbadniex l-għaġġ u anqas ma noqgħod ġejja u sejra hawn nimla l-ilma. Int profeta, Sinjur, milli qiegħed nara. Missirijietna kien jadoraw lil Alla fuq din il-muntanja, imma intom tgħidu li l-post fejn wieħed għandu jadur lil Alla jinsab f'Ġerusalemm. Għalilha Ġesu: Hemm minni mara, jiġi żmien meta mhux fuq dil-muntanja tadoraw lill-Missier anqas f'Ġerusalemm, intom tadoraw lil dak li ma tafux. Aħna nadoraw lil dak li nafu, għax is-salvazzjoni ġejja mill-Lud, imma tiġi sija, anzi issa hi. Meta dawk li tassew jadoraw, jibdew jadoraw lill-Missier fil-Spiritu u fil-verità, għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadorawh.
Alla huwa spiritu u dawk li jadurawh għandhom jadurawh fl-ispiritu fil-verità. Għalt fil-mara, Jiena naf li ġej il-Messija, dak li jgħidulu Kristu, meta jiġi hu, kollox ħabrilna. għalila Ġesu, Jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek. kien hemm ħafna Sammaritani minn dik il-belt li jemmnu f'Ġesu fuq ix-xhieda li tagħthom dik il-mara, tant li meta ġew ħdeh dew jitolbuh biex jibqa' magħhom. U għad hemm jumejn, imbagħad ħafna oħrajn emmnu minħabba kliemu. U lill-mara qalula, Issa mhux għax għedtilna int qegħdin nemmnu, imma x'aħna wkoll smajnieh u sirna nafu li dan tassew hu s-Salvatur tad-dinja. illum hu t-tielet ħadd tar-Randan u mexjin fil-vjaġġ tagħna lejn lejt. Illum smajna l-istorja tal-mara ħdejn il-bir. Istorja ta' grazzja, għax il-mulej diġà qed ifittixna u aħna rridu nħallu ħsiebna. Il-bir jirrappreżenta kif aħna l-koll għaċċana għal ħajja ta' Alla. Meta nkunu veru bil-għaġġ, forsi nixorbu ġuż jew soft drink jew kafè. Imma fil-verità, kull ma jkollna bżonn ikun l-ilma. Bl-istess mod, meta nkunu vojta minn ġewwa, nipprovaw nsibu l-ferħ fil-films, l-ikel, il-medja soċjali u ħafna ħbieb. Fil-verità, Alla hu l-uniku wieħed li jista' jimla dak il-vojt u dak id-dwejja. Għalhekk Ġesu lill-mara tal-bir jgħidilha, kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jeteħlaġġ. Imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien, qatt isjed ma jkun bil-għaġġ. L-affarijiet tad-dinja bħall-flus u l-ikel u l-premijiet huma bħall-ilma tal-bir. Ma jtulux, ma jagħmluniex ferħanin għal dejjem għax qlubna huma infinitament profondi. Meta tħossok tixtieq tibqa' tara t-television li jien kollu jew li trid tkun l-aqwa fl-isport u fl-iskola, dik tkun qalbek qed tipprova timla lilha nnifisha b'xi ħaġa. Nistgħu ferħana, lubna huma hekk profondi li jistgħu jimtlew biss bl-imħabba ta' Alla li jibla tarf, l-ilma ta' Ġesu u l-ilma tal-ħajja ta' dejjem. Dan hu l-bir li minnu jeħtieġ nixorbu, Ġesu jgħid tiġi sija, anzi, issa hi. Meta dawk li tassew jaduraw, jibdew jaduraw lil Missier fl-ispirtu. U fil-verità, aħna naduraw lil Alla f'Ġesu, bħal mara ħdejn il-bir, ħanħallu warajna l-ġarar tal-ilma tagħna. Għax issa, aħna mimlijin b'xi ħaġa li tissodisfana bil-wisq aktar u bħajjitna ngħidu b'dan lid-dinja kollha. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!